Proġett li beda f'Diċembru li għadda u li mistenni jitkompla sa Mejju li ġej, qed ilaqqas studenti li fil-maġġoranza tagħhom qegħdin fir-raba', il-5 u s-6 sena tal-primarja ma' anzjani residenti fid-djar residenzjali u li attendu fiċ-ċentri għall-anzjanità attiva. Dan biex jitħeġġeġ l-għarfien u l-prattika interġenerazzjonali bejn nies ta' ġenerazzjonijiet differenti. Akkumpanjati mill-kap tal-iskola Marika Gatt, il-Ministru għall-Edukazzjoni u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva żaru ċ-Ċentru tar-Riżorsi San Miguel f'Pembroke biex jaraw sessjoni ta' dan il-proġett. Il-Ministru Clifton Grima sostna kif dawn it-tip ta' programmi huma parti minn perkors edukattiv li jara li jagħti dejjem aktar ħiliet li jistgħu jgħinu fil-ħajja ta' kuljum. Meta nitkellmu dwar edukazzjoni sħiħa, edukazzjoni bil-persuna fiċ-ċentru tagħha nkunu qegħdin naraw propju dan li qegħdin jesperjenzaw daw it-tfal u anka l-anzjani illi llum il-ġurnata qegħdin jagħmlu attività flimkien sabiex isiru jafu aktar dwar aspetti varji tal-ħajja ta' kuljum li joqtu kemm l-itfal u anka l-iżgħażagħ kif ukoll l-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari Malcolm Paula Juice Gallia stqarr li proġetti bħal dawn imexxu aktar il-qudiem il-mod holistiku ta' kif tiġi indirizzata s-solitudni fost l-anzjani. Illum ġejna hawnhekk f'din l-iskola huwa proġett interessanti ferm, verament tikber u titgħallem. X'kien tara dan l-intergenerational gap, ġifieri bażikament fejn qed nitkellmu fejn għandek l-anzjani u tfal qegħdin jgħinu lil xulxin. Hawnhekk interessanti ħafna li hawn tfal li għandhom ukoll il-bżonnijiet tagħhom. Imma tiskanta meta tarhom jintegraw mal-anzjani, l-anzjani wkoll jieħdu gost ħafna u hija l-stimulation li jistimulaw il-xulxin. L-attivitajiet li qed isiru jinkludu diskussjonijiet, lob tradizzjonali, tħawil ta' xitel u pjanti, tissir ta' ikel tradizzjonali u xogħol tal-arti. Matul is-sena l-parteċipanti jistgħu jieħdu sehem f'attivitajiet oħra bħal taħdidiet u diskussjonijiet u kunċerti ta' tfal. F'dan il-proġett qed jieħdu sehem 12 skola u għadd ta' djar ta' anzjani.